Bit-tema Iftaħ u ixrob tniedet l-inizjattiva li għandha lan tippromuovi il-konsum tal-ilma tal-vit. Permezz investimenti li saru fl-aħħar snin, il-pajjiż se jkollu ilma tal-vit b'toma uniformi u itjeb. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, Karl Cilja, spjega li fil-waqt li qabel it-toma kienet varja minn lokalità l-oħra, permezz ta' titjib li seħħ fin-netwerk tal-ilma, l-ilma f'kull lokalità huwa l-istess. Qal li b'dan it-titjib kien hemm tnaqqis ta' 30% fil-livelli tal-kloruli u l-kloru. Ma TVM News għalli din l-inizjattiva hija frott ta' ħafna ħidma u investiment ta' aktar minn 130 miljun euro. Għala pajjiż kellna ġiex sorsi ta' ilma li jiġi mir River Moses u ilma li jiġi mill-ilma tal-pjan. Konna nħaltu ġiċilmijiet biex nimmassimizzaw il-potenzjal tal-blend u ma inqasmu dal-ilma tagħna lin-nies tagħna. Fejn issa naraw iktar minn 70% ta' ilma qed jiġi prodoġut mir River Moses. Dan wassal li naqqasna l-astrazzjoni mill-ilma tal-pjan konsiderevolment, allura naqqasna l-ammont ta' minerali, naqqasna chlorides u l-imluħa mill-ilma. Biex ovvjament qed niżguraw toma itjeb tal-ilma tal-vit tagħna. Waqt it-tnedija ġiet imħabbra estensjoni u titjib fl-iskema li tinċentiva x-xiri u l-użu ta' filtru tal-karbon attivat li jtejjeb it-toma tal-ilma. L-inizjattiva tal-ilma tal-vit tissostitwixxi l-iskema tal-WaterGuard bis-sussidju jiżdied minn 40% għal 60% sa massimu ta' 100 euro. L-iskemi ta' reverse osmosis eżistenti se jibqgħu l-istess. L-iskema ta' għotji tal-filtri tal-karbonju attivat se tibda mis-26 ta' Marzu li ġej. Il-kap eżekuttiv tar-Rews Mar Ġona Bela qal li din il-miżura tagħti seta' lill-familji biex jtejbu t-toma tal-ilma tal-vit billi jneħħu il-kloru residwu. Waqt it-tnedija s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gawci sqarret li l-ilma tal-vit dejjem kien tajjeb għax-xorb, iżda issa ġiet indirizzata t-toma. Kelmet dwar kunċetti żbaljati li l-imluħa tal-ilma tal-vit jistgħu jwasslu għal pressjoni ogħla. Il-chlorides li jkun hemm fl-ilma tal-vit huma xi ħaġa li tiġri, imma l-investimenti dejjem ikunu qegħdin jitnaqsu u dan huwa kompletament differenti mill-melħ li aħna ninkoraġġixxu n-nies biex ma jiklux minħabba l-pressjoni. Għaliex inti meta għandek il-melħ dak huwa sodium chloride huwa s-sodium li jkun qed jagħmel l-impatt fuq il-pressjoni u mhux il-chloride. Intant il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet dawn l-inizjattivi huma ntiżi li jbidlu l-mentalità tal-Maltin dwar il-konsum tal-ilma tal-vit minn wieħed negattiv u ta' toma milħa u ta' kloru għal wieħed itjieb.